Tul l-2021 il-medja taż-żieda fis-salari kienet ta' 2.5%. Bl-aktar setturi kompetittivi u li ma tlaqtux ħafna mill-pandemija jaraw l-akbar żieda. Dan kollu jaqbel ukoll ma' rapport l-Unjoni Ewropea li wkoll wera żieda ta' aktar minn 2% bejn l-2020 u l-2021. Dan ħareġ minn rapport annwali dwar il-pagi u l-benefiċċji għal din is-sena li kien ibbażat minn informazzjoni li nġabret b'mod dirett minn min iħaddem biex ir-rapport ikun ġenwin. Fl-istess rapport il-Misko ppubblikat ukoll ir-riżultati ta' 8 edizzjoni ta' stħarriġ annwali ippubblikat ukoll minn Misko dwar l-iżvilupp tal-riżorsi umani f'Malta. L-istess rapport isemmi wkoll il-mod kif il-kumpaniji qed jadottaw strateġiji differenti biex ifasslu l-ħlas tal-pagi. Ir-rapport itfassal bil-ħsieb li jgħin it-tmexxija tal-kumpaniji lokali jiżguraw li l-istrateġiji tagħhom dwar kif jippremjaw il-ħaddiema taqbel mal-pożizzjoni tas-suq u ma' dak li qed ikun offrut. Min iħaddem u l-ħaddiema jistgħu jaċċessaw kopja tar-rapport billi jagħmel kuntatt fuq businessreports@miskomalta.com.